Fit-tieni kwart tas-sena l-iżjed lokalità fejn seħħu inċidenti ta' traffiku kien Birkirkara bi kważi 300 inċident. Wara fil-lista jiġu San Pawl il-Baħar u Ħalqormi fejn ġraw iżjed minn 200 inċident ta' traffiku. Dan ħareġ minn ċifri ippubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO li minnhom irriżulta wkoll li l-iżjed inċidenti ta' traffiku ġraw fil-jiem ta' tnejn, l-erba' u l-ġimgħa. L-aktar jum tal-ġimgħa meta weġġu nies f'inċidenti ta' traffiku kien it-tlieta. F'dan il-perjodu korrow 80 persuna wara ġew il-ġranet tas-Sibt u l-Ħadd. Skont l-NSO l-iżjed każijiet ta' inċidenti ta' traffiku ġraw bejn it-tlieta u s-sitta ta' wara nofsinhar. Bej April u Ġunju ta' din is-sena ġew irrappurtati iżjed minn 4200 inċident ta' traffiku. Minn dawn l-inċidenti kien hemm 6 fatalitajiet li kollha kemm huma kienu rġiel. 3 minnhom kienu xufiera waqt li 3 oħra kienu mexjin fi triq. Kien hemm 98 persuna li fl-inċidenti weġġu gravi. Dawn kienu 67 xufier ta' vettura, 13 il-passiġġier f'karozza u 18 oħra li kienu mexjin fi triq jew fuq ir-rota fost oħrajn.